Il-kap nazjonalista Adrian Dalija prova jevita milli li jitkellem dwar l-allegazzjoni gravi li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġem il-prostituzzjoni. Waqt il-programm ekstra, Adrian Deli jarraġa konferma li ma talabx u mus sejt inkjesta maġisterja li fil-konfrontijaw, biex nadda fismu mill-allegazzjoni jittaħasil ta' flus li jullu mit mittelli għal kap nazjonalista. Sejver, sejver, mem lebda inkjesta. Għawnek il prim ministru tkellem dwar il-problema ta' kredibilta li għandu Adrian Delija. Il-problema l-gbira tal-kap tal-oppozizjoni b'dan kollu ija kredibilta għalix kieku il-kej li għetjiet li li biex naħamil fuq ħattijħor jamlu fuq n nipsu u kieku il-lu l rezenja Għax l-allegazzjoniet li kellu fuq u li kienu għanċegd u ma l-allegazzjoniet gravissimi l-ewel li ma jitħolx fi jom jinnajt jisiru l-investigazzjoniet. Awn fakkar l-Lejdri Delija li meta l-ex-kap nazjonalista Simon l għamil kampanja fuq gidba meta ġi għallegat l-kumpanija i-grant ta' familtu tala pinkjesta magisteriali. Imma kellix problema jisir inkjesta fuq in nifsi tlabtien l sirin fuq il Waqt id-dibattitu Adrian Delija jerġa mel pressjoni sabiex xieġi jiġi t-rapport tal-inkjesta jigrant. Iżda fl-istess waqt ma jirriċi pubblika dokumenti li għadda l-Polizija biex t-investigom, għaxqal li kun jieti preġudika l-investigazzjoni tal-Polizija. Dokumenti li huma relatati ma l-allegazzjoni ta' ħasil ta' flus li jieti faċċa Adrian Delija. Għamli il prim Ministru innota l-inkonsistenza ta' Idrien Delija. Inti stess, inti stess, inti kontraddixxejba li l-ekinnota. Assolutament. sempliċi raġuni inti u li inventaw karta kontrik. Għalulik il ġurnalisti meċħet l Ippubblika dik il-karta. Ettenom li għax ti l-investigazzjoniet. Ma l karta ti proġudika l-investigazzjoniet. U dak li għet jiejt li l-publikata l Tista ti l-investigazzjoniet. Il-Prem-ministru Joseph muskat id-dikjara li għankju jrit il pubblikazzjoni sħiħa tal-inkjesta i L-inkjesta stabilitu koll il-dokumenti li ġew prezentati minn Pierre Portelli li til tal-kap nazjonalista Adrian Dalija l-orti kienu falsifikati. bl avukat ġenerali jati sosti l-inkjesta mandiċ tiġi publikata lissa biex ma jiġux preġudikati l-investigazzjoniet li għaddejjin dwar dan il-kas. F'dadija negativa iġri għandeli għan fess jatzakka l avukat ġenerali Peter Grek. Iżda l-Prim Ministru fakru l-King Gvern l-ħatar l-Doktor Grek para l-Avokat ġenerali. U l avukat ġenerali, inħataf l avukat ġenerali, dejt ninkwietat ma jħuċaraw xaħġa Peter Grek. Peter Grek inħatar mill gvern ta' għaben. Aħna ma neħħin eħxie Idħol fuq one.com.mt u emmek tista tara l-programmi kolla li xandru fuq 1 permezz ta' one play.